Il-fatt li taf li inti qed taqra paper u qed interessak, u qed intrigak, u qed titgħallem affarijiet ġodda. Imma tqabdek ansjetà li taf li jisma' dajja fil-ġimgħa dieħla toħroġ xi ħaġa. Fil-fatt il-pritka tiegħi mal-istudenti tiegħi li nkollu waqt is-semester ma nafx jekk hux da jibqa' validu sal-aħħar tas-semester. Ngħidu xi ħaġa. Li tagħmel aktar eċitanti wkoll u l-affarijiet. Mhux hekk issa importanti imma kif tħares l-għeda bħal kollox hija opportunità kbira. Ġifieri da xejn ġdid għal kulħadd. Ġifieri llum is-sabiħ ta' anke t-teknoloġija li ġabitna fiha hi li jekk ħareġ żvilupp l-Amerika u jekk semmejt li bħaljan li kun mill-meta ħarġu paper il-bieraħ. Istajt nara jiena mill-imsida dal-għodu. Ġifieri mhux jew il-bieraħ stess kieku kont dak il-ħin. Ġifieri di llum ġi kollox demokratizzat. Jekk jiena da ħareġ b'xi kuntett li mhux qed nifhem u da ħareġ b'xi teorija ġdida li jiena kieku rrid ma nafx kemm naħlifu l-skebs inħażżes fuq hawnhekk qabel biss nibda nifhem x'inhu jgħid, nitfaħħa ġo ChatGPT ngħidlu explain it in monkey banana form u nibda nara x'inhu jgħid. U mbagħad minn ngħid le meta ħarsu wara ħanibdew nħaffru iktar sakemm nifhmuha ngħidu all right. U mbagħad taqgħada ngħid dak il-ktieb qed jgħidlek ukoll ħanqabbilhom jew dat jgħid l-istess ħaġa ma' differenti. Tibqa' tħaffer ġifieri inti fil-verità naħseb it-trick biex teħendilja da kollu u għalli taġa tuża l-istess affarijiet biex inti tinnavika dal-ispazju kollu li qed jinbidel daqshekk. Jekk tagħmel sens? Tagħmel ħafna sens, man. Ġifieri xi ħaġa li bdejt nirrefletti fuqha waqt li kont qed naqra ċertu ħwejjeġ biex ikun ftit orjentat fil-podcast hija dil-feedback loop, preċiżli qed tgħid inti. Għax hi bħalma fil-bidu tal-podcast mhix biċċa teknoloġija biex tgħinek tagħmel ċertu affarijiet li tixtieq tagħmel. Mux għattejnek jinnaf tiġri iktar, jew it-tir, jew tom aħjar, jew tom taħt l-ilma, li għattejnek fil-proċess innifsu tal-ħsieb tal-kontemplazzjoni, ġviri, għet it-tejjeb il-mod li jinti t-proċessa il-bqija tal-affarijiet, hija xi ħaġa li qiegħda fuq livell għoli ħafna. Allura, ovvjament, hemmhekk jibda jinħoloq dal-feedback loop bej l-affarijiet li nixtieq nagħmel, solvejt xi ħaġa, immissa nista' nerġa' nipproċessa l-affarijiet tru l-istess sistema biex naħseb dwarha b'mod iktar mill-loli. U dak huwa li jeċita u jinkwieta n-nies fl-istess ħin. Li ma tafx fejn hu jekk jeżistix saqaf jekk jeżistix limitu għal dak il-feedback loop. Ma naħsibx. Nice. Le, għax wara ġandu jeżisti. Mela, tlaqna?